Skont l-ex deputy leader laburista Joe Brincat, il-verdett tal-FATF u bħal messaġġ parlour, iktar ma jkun hemm tentazzjoni, in-nies iktar tiġihom kurżità u jersqu biex jaraw eżatt x'hemm. L-ex Ministru Laburista Joe Brincat kien qed jikkummenta dwar l-FATF waqt programm fuq ir-Radju Laburista fejn prova jpinġi l-grey listing fuq pajjiżna bħala xi ħaġa pożittiva. Mhux il-billi wieħed jgħid fuq l-FATF eccetera eccetera kulli se jagħmel xi impatt fuq il-poplu Malti. Però jekk jgħidu xaru każa fil-postijiet tal-massaġġi ta' ċertu nies xaru każa xi jsir, ikun hemm min imur għax jaf illi hemm dawk l-affarijiet. Bħal meta jgħidu dawn il-klabs tal-irġiel biss xaru każa għaliex ma jalquhomx. Ikun hemm ħadd ieħor li ħalluhom ma jiftħuhom. Tara n-nies imorru. L-ex Ministru Laburista qal li skontu din il-lista mhux se jkollha riperkussjonijiet fuq pajjiżna. Anzi, skontu dan se jkun riklam għal Malta fejn spiċċa anke qabbel din il-lista mar-Red Light District tal-Amsterdam. Għaliex fi kliemu stess tiġi kurżità u tibda żżur postijiet bħal dawn biex tara x'joffru. Bl-istess Brincat iqabbel din il-grey listing mat-tuffieħa projbita. Il-ħażin għandu il-kalamit tiegħu wkoll. Jiġifieri mhux il-billi l-FATF taħseb li għax tikkundanna qed tagħmel xi ħsara, kultant it-tuffieħa illi pprojbita tinżel rasek. Il-preżentatur tar-Radju Laburista li huwa wieħed mill-aktar persuni li appoġġja lil Robert Abela qal li bis-saħħa ta' dan il-grey listing minn ma kienx jaf f'pajjiżna issa beda jfittex dwar Malta u anke forsi jżur pajjiżna biex isir jaf aktar. Dan kollu jkompli jikkonferma kemm il-Partit Laburista mhux qed jieħu bis-serjetà il-verdett li ngħatajna mill-FATF, verdett li kawża tiegħu qed tkompli tittappan ir-reputazzjoni ta' pajjiżna.